L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, l-IGM, ikkundanna l-aġir tal-kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Netanjil Attard, meta waqt il-protesta quddiem il-Parlament fit-18 ta' Novembru waqqaf lil ġurnalist ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet Nolan Camilleri milli wettaq dmiru hekk kif xtaq jagħmel mistoqsijiet ġustifikati lil Bernard Grech. F'korrispondenza elettronika lil kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet Joseph Caruana li minnu fih fetaħ ilment formali mal-IGM ingħad li l-atteġġjament ta' Netanjil Attard ma kienx denju u qatt ma kellu jmiss lil ġurnalist. Fl-istess korrispondenza l-President tal-IGM Matthew Xwireb qal li kien hemm qbil li l-ġurnalisti għandhom jitħallew jaħdmu b'mod ħieles u bla tfixkil. Għaldaqstant wara li wkoll ġew eżaminati l-filmati mibgħutin minn One News, l-IGM wasal għal konklużjoni li Attard qatt ma kellu liet li jmiss lill-ġurnalist dak il-ħin u allura laqa l-ilment. Il-President tal-IGM żied jinnota kif se jkunu qed isiru kuntatti mal-kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista biex ikun marraf formalment bl-ilment imressaq quddiem l-Istitut u jiġi mwiddeb li ma kellux jaġixxi b'dan il-mod. F'korrispondenza sussegwenti, il-President tal-IGM qal li ma kienet se tinħareġ stqarrija pubblika dwar dan l-ilment. Minkejja dan, id-deċiżjoni se tkun ippubblikata fuq il-website tal-istess istitut.